Ġie ffirmat ftehim settorjali ġdid li minnu se jgawdu mijiet ta' professjonisti mediċi fih dan l-Allied Health. Dan f'pass ieħor importanti favur is-servizzi tas-saħħa lokali b'aktar serħan il-moħħ għall-istess professjonisti f'xogħolhom u l-kura li jirċievu l-pazjenti. F'konferenza tal-aħbarijiet il-ġimgħa filgħodu fil-preżenza tal-Ministru responsabbli Joe Etienne Bela ingħad li dan il-ftehim ipoġġi fiċ-ċentru lill-pazjenti fil-bżonn biex tibqa' tiġi salvagwardjata il-kura u l-ħarsien tiegħu. Il-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers Josef Vella qal li l-ftehim jiffoka fuq l-operat tal-professjonisti tas-saħħa waqt li joffri opportunità lilhom ikomplu jaħdmu fil-qasam kliniku fejn iġibu s-saħħa tal-pazjent l-ewwel u qabel kollox. Min-naħa tiegħu il-Ministru Abela ddeskriva dan il-ftehim bħala wieħed storiku fejn ikopri 15-il professjoni differenti u jippremjhom għad-dedikazzjoni tagħhom favur il-pazjenti Maltin u Għawċin. 15-il professjoni li ovvjament tattira mijiet ta' ħaddiema li jaraw eluf kbar ta' pazjenti kull sena. Aħna lil dawn il-ħaddiema ridna nippremjawhom billi nofrulhom career progression li ġewwa pajjiżna Malta u Għawdex toffri servizz u tkun premjat għax toffri dak is-servizz.